Għadhom kemm bdew l-ewwel xogħlijiet ta' tibdil ta' dwal madwar il-pajjiż kollu bħala parti minn pjan nazzjonali biex tiżdied l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija u fl-istess ħin jitnaqqas it-tniġġis. Dan il-proġett jibni fuq il-Programm Nazzjonali ta' Bdil tad-Dawl fit-toroq arterjali li ġie implementat b'suċċess mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma u jespandi l-benefiċċji tiegħu għal kull lokalità f'Malta. U pjanat li madwar 34,000 bozza konvenzjonali li jdawru t-toroq f'żoni residenzjali jew oħrajn distributorji madwar Malta u Għawdex mistennija jinbidlu għal LEDs fuq perjodu ta' 3 snin. Dan l-investiment li se jkun qed jiswa b'kollox 13 miljun euro se jrendi fit-tul lil pajjiż anke għax il-konsum tal-enerġija biex jiddawlu dawn it-toroq se jkun qed jonqos b'madwar 60% millum il-ġurnata. Dan ifisser ma' 3000 tunnellata inqas fit-tniġġis u allura anke ambjentalment sostenibbli kif jesiġu il-miri nazzjonali. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli żaret il-lokalità tal-Fgura fejn qed jinbidlu l-ewwel 540 bozza. Irridu li jkollna sistema aktar b'saħħitha u iktar effiċjenti. Għalhekk li permezz ta' dan il-proġett li tellaqna mill-lokalità tal-Fgura u ser ikompli jinfirex madwar aktar lokalitajiet f'pajjiżna qed inwasslu biex ikollna bozzozz li ħajnaqsu l-konsum tal-elettriku b'60% u allura nkunu qegħdin nifrankaw ukoll mill-ispiża. Il-proġett se jservi wkoll ta' benefiċċju dirett għal kunsilli lokali li huma responsabbli mill-manutenzjoni ta' ħafna minn netwerks tad-dawl tat-toroq residenzjali f'pajjiżna. Dan għax is-sistema l-ġdida se sservi d-doppju tal-ħin meta mqabbla mad-dawl tradizzjonali. L-Inġinier Ryan Fava, Chairman Eżekuttiv tal-Ene Malta, qal li se jkomplu jimmodernizzaw l-infrastruttura tal-elettriku u tad-dawl f'pajjiżna. Ħankunu qed nifrankaw ukoll mal-1,000,000 euro fil-konsum ukoll tad-dawl. Il-proġett huwa proġett ta' tisħiħ, parti mill-infrastruttura li qed tagħmel l-Ene Malta wkoll u dana grazzi għal dan ix-xogħol li qed isir dan it-tip ta' dawl ukoll jista' jitgawda mir-residenti Maltin u Għawdex.